140,000 euro għal duplex penthouse spazju tal-ajru u garax fil-kumpless ta' Ħalgelmos fir-Raba ta' Għawdex għall-Ministru Rodrik Galdes. Din kienet l-istorja żvelata mill-ġurnal Times of Malta tul il-jum tal-ħadd bil-Ministru Galdes jisħaq ma' Net News li qed jingħadu ħafna eżattett siek kif skontu huwa sempliċi fleġiblu saqaf ta' 84 metru kwadru. Tnejn wara nofsinhar Net News tkellem mal-Ministru Galdes fejn qabel xejn staqsejnieh dwar l-allegazzjonijiet li għamlet fuq l-ex-MP Laburista Marlene Mizzi. Fejn saħqet li fost diversi allegazzjonijiet oħrajn l-Ministru tal-Housing kellu relazzjoni mal-kontratturi u kien jifrekwentom barra l-ħin tax-xogħol bil-kelma li tintuża hija hobnobbing, ċoe jitħabbeb magħhom. Bil-Ministru qabel xejn l-ewwel jisħaq li jrid iħares il-qudiem u sussekwentament jiġħad l-allegazzjoni tant ħil li għamlet Mizzi, iżda jsiba verament diffiċli jiġħad illi kienet jitħabbeb mal-kontratturi. Jien għandi rispett kbir lejn Marlene Mizzi, ċertament ma binniex fuq xi punt, però let's move forward. Jiġifieri l-Mali tal-lum il-ġurnata hemm tmexxija li qed tara wkoll diffikultajiet li jista' jkun hemm. We cannot move forward ma daw l-allegazzjonijiet għax huma allegazzjonijiet ta' hobnobbing huma allegazzjonijiet serji. Allegazzjonijiet huwa responsabbli min jagħmelhom. Jien minn ħadd tiegħi naħseb m'hemmx isbaħ miċ-ċaħda tal-bord tad-diretturi li kienu hemm fi żmien meta kien hemm il-persuna konċernata u li qegħdin ipoġġu simgħu quddiem li qed jgħidu li mhux vera dak li ntqal. Marlene Mizzi għamlet żewġ allegazzjonijiet fuq l-intħil tal-Mali u fuq il-hobnobbing mal-kontratturi. Jiġifieri daw tiċħadhom iva jew le tal-hobnobbing mal-kontratturi. Ħadd tiegħi nibqa' ma' dak li qalu d-diretturi. Mistoqsi fuq il-penthouse li akkwista l-140,000 euro fir-Rabat wara ftehim li sar fl-2021 Galdes saħaq illi wieħed irid jara l-kuntest. Madankollu ma ċaħaġġ l-għali huwa duplex, l-għali għandu garaxx inkluż u isqanqas illi kellu l-ispazju tal-ajru inkluż ukoll. Duplex penthouse, airspace, garaxx, 140,000. Kif? 140,000 naħseb jiena tiġew Eġiptu tajt l-informazzjoni kollha. Jekk inti tara sew qed jingħadu eżattezzi li mhumiex minnhom għaliex din għall-penthouse li qed tgħidu hija sempliċiment flet ta' 4 kmamar, 84 metru kwadrat, għal kien hemm ħafna fil-medja li qalu din hija lussuża, għada ġebu l-saqaf sal-lum, inxtrat u anke ġiet committed fl-2021, 4 snin ilu, ma naħsibx li huwa ġust wieħed jikkompara prezz ta' proprjetà f'Għawdex fil-21 mal-proprjetà tal-lum. Ġifieri hemmhekk inti tittara wkoll il-kuntest ta' dak kollu li ntqal. Indant, Net News taqsa li ma raġuni l-Gvern qiegħed jinsisti biex ma jippubblikax id-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri tal-Kabinett b'Galdes jisħaq li hu m'għandu xejn x'jaħbi. M'għandi xejn x'naħbi. Jiena l-proprjetà li għandi ħdimna liha jiena, Marti, u anke mill-familja kollha tiegħi, inkluż anke l-ġenituri tiegħi li anke wkoll għandi missier illum għadux magħna, ċertament dawk klassi dejjem dikjarati, għandi l-lons xinħallas bħal kull ċittadin Malti tista' tara wkoll bajnik għax huma ddikjarati u min irid jista' jidħol imur jarhom. Mhux aħjar tiddikjara tippubblikawhom tal-kabinett ta' min qed iżomm. Saraħ moħħu klassi tiegħi pubblikati fil-Parlament ukoll. Huma l-istess assi li nippubblika fil-kabinett ukoll. Francesco Catania, Net News.